Il-Presidenza Maltija tal-Kunsill tal-Unjoni Ewropea kisbet progress enormi brabta mal-prijoritajiet tagħha. Dan kien innotat waqt il-laqgħa tal-Kunsill għall-Affarijiet Ġenerali tal-Unjoni Ewropea li għalih attenda d-Deputat Prim Ministru Lewis Graham. Aħna preparajna kemm rendikont ta' fejn wasalna sista, għamilna forma ta' stock taking fuq diversi files, fuq diversi prioritajiet, u wkoll qed nassumi li ħanajdu fejn jidrilna li wasalna u f'xi affarijiet oħra li għad baqanna x'nagħmlu. Fi Brussell il-Ministri tkellmu wkoll dwar x'għandhom ikunu t-temi li jiddiskutu l-mexxejja meta f'Ġunju jiltaqgħu għall-Kunsill Ewropew. Dawn huma l-immigrazzjoni, s-sigurtà, ir-relazzjonijiet internazzjonali u l-impjiegi u l-kompetittività. Fil-fatt l-ewwel meeting li għamilna fil-Kunsill tagħna tal-GAC aħna konna ħadna bħala tema kienet il-futur tal-Ewropa. Mbagħad li ġiet diskussa diversi drabi f'dawn il-5 xhur li għaddew. U llum ġew il-Kommissjoni, il-Viċi President tal-Kummissjoni u beda jgħidilna għamilna preżentazzjoni fuq ir-riflessjonijiet li kien hemm fuq il-White Paper li ħarġet il-Kommissjoni li tikkonċerna il-futur tal-Ewropa. Naturalment għajmet diskussjoni enormi, diskussjoni għax wieħed irid veru tija l-urġenza fundamentali li għandha bżonn u fil-fatt wasalna l-konklużjoni li once li nibdew nisimgħu anke l-pubbliku, nisimgħu l-diversi stakeholders li għandna fl-Ewropa, u mbagħad il-Kunsill jibda wkoll jirrikmanda x'azzjoni għandha tittieħed. Il-Kummissjoni Ewropea informat ukoll il-Ministri dwar it-taħdidiet mal-Polonja wara r-riformi kostituzzjonali li kien hemm riċentament.